Xogħol ta' konservazzjoni li bdew sentejn ilu fil-Gran Salon tal-Mużew Nazzjonali tal-Arkeoloġija Elbel qed jiżvelaw saffi ta' dekorazzjonijiet minn żminijiet differenti. Id-diffikultà tal-konservazzjoni qed tirriżulta minn ħsara kemm fuq il-wiċċ tal-pitturi mal-ħitan kif ukoll fis-saffi ta' taħt. Unek intaktku aħna fuq il-ħajt biex naraw jekk m'hemmx wara vojt jew le. It-taktik tar-restawraturi fuq il-ħajt u bħal meta tabib jinviż ta' pazjent. Ix-xogħol tagħhom jagħmluh bl-istess preċiżjoni u attenzjoni kif spjegatilna r-restawratriċi Sefora Borċ. Restawri huwa li inti tirtokja biss fejn qed tara abjad, jiġifieri fejn jidher abjad, aħna ħanagħmlu l-irtokki tagħna. Issa qabel li kien jiġri fil-passat kienu peress li kienu ħafna drabi artisti kienu ikomplu jieħdu naqra artistic license u jgħattu ħafna iktar affarijiet. Ir-restawr ta' bħalissa huwa li inti iżżomm u tindi lakuna ġifier fejn għandek innieqes biss. U fis-sala kbira u eleganti magħrufa bħala l-Gran Salon tal-Berġa ta' Provenza l-Belt fejn hemm il-Mużew Nazzjonali tal-Arkeoloġija għandej ħafna xogħol ta' restawr u konservazzjoni. Restawratriċi Janelle Lentini qalet li x-xogħol iffinanzjat mill-Bank of Valletta imbeda ftit aktar minn sentejn ilu b'dokumentazzjoni dettaljata u testijiet xjentifiċi ta' kif għandu jsir it-tindif u r-restawr tal-pitturi kollha mal-ħitan. Li qed nippruvaw nagħmlu għalli nnatfu dak li huwa iżjed riċenti biex nippruvaw nħorġu l-oriġinal. L-isfida u l-għenija hija li l-parti t'isfel tas-sala hija differenti mill-kumplament. Isfel peress li għandek verniċ u żejt ikun iktar ileqq, mentri l-biċċitta fuq ikunu iktar matti, peress li inti qatt ma jkollokx verniċ. Ovvjament daw jirrikjedu xogħlijiet differenti, materjali differenti u anke trattamenti differenti. Din hija l-ewwel darba fl-istorja tal-Gran Salon li qed tgħaddi minn konservazzjoni professjonali ta' dan it-tip wara ħsarat kbar li rriżultaw fost oħrajn minn ilma li daħal, akkumulazzjoni ta' ħmieċ u trap u proġetti preċedenti ta' restawr li saru mingħajr l-għarfien xjentifiku li jeżisti llum.